skopert b'kombinazzjoni minn bennej li firrex il-pedamenti ta' Djar Ġodda f'Raħal Ġdid fl-1902 li poġġew taħal saflieni fi snin ta' wara kiber biex fl-1980 il-UNESCO tagħtu l-arfin bħala sit ta' wirt storiku dinji. Skavat minn Ser Temi Zammit u Fader Emanuel Magri għandu karatteristika partikolari. Jinsab f'nofs Raħal Ġdid u minn qabel ma ġie skopert kien diġà mdawwar bidjar ta' familji li joqogħdu fl-Inħawi. Heritage Malta b'kollaborazzjoni mal-Arkivji Nazzjonali varat il-proġett Memorja. Proġett Memorja lan tiegħu huwa li niġbru il-memorji tifkiriet tan-nies dwar affarijiet partikolari li kieku is-soltu ma tniżilhomx bil-kitba, is-soltu jgħaddu minn ġenerazzjoni għal oħra jew minn persuna l oħra bil-fom. Ir-relazzjoni li nibtet ma li poġġew taħal saflieni mal-ġirien madwar hija waħda unika. Kien hawn nies pereżempju parti mill-kantina tagħhom kienet parti mis-sit. U din ir-relazzjoni mhix xi ħaġa li tiktibha, mhix xi ħaġa dokumentata. Allura nixtiequ li nies li għandhom xi tifkiriet dwar li ġew iżuru s-sit jew li kienu jużaw anke parti mis-sit fil-passat, jintaqgħu magħna ma' Heritage Malta, jitkellmu magħna, jgħidulna xi jiftakru minn dan is-sit biex aħna dan l-element niddokumentawh. Li poġġew taħal saflieni huwa struttura neolitika taħt l-art li tmur lura għal żmien magħruf bħala l-fażi taħal saflieni bejn 3300 sena sa 3000 sena qabel Kristu. Sikwiet huwa magħruf sempliċiment bħala li poġġew li fil-Grik tfisser taħt l-art. Jingħad li poġġew kien jintuża bħala santwarju bħala nekropoli. L-arkeologi li skoprew iddokumentaw l-fdalijiet ta' madwar 7000 persuna.